Il-Kamra tal-Kummerċ ta' Għawdex u l-Assoċjazzjoni Għawċija għat-Turiżmu il-GTA laqgħu il-proposta tal-Prim Ministru Joseph Muscat illi l-Gżira Għawċija tkun il-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura fl-2031. Il-proposta tħabbret mill-Prim Ministru Muscat il-ħadd li għadda waqt attività politika fil-Fgura. Dr. Muscat saħaq li Għawdex għandu jieħu dan it-titlu ferm prestiġjuż wara s-suċċess kbir ta' Valletta 2018. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ f'Għawdex Joseph Borch saħaq ma' One News li Għawdex diġà għandu l-karatteristiċi ewlenin għal dan it-titlu. Diġà hija ġawra tal-kultura, diġà hija Għawdex bħala gżira hija gżira kulturali, gżira b'żewġ teatri kbar, gżira fejn l-attivitajiet kulturali ma jiqfuqat, gżira sinjura fil-kultura. Jien nemmen li Għawdex jista' jkun definitely gżira belt tal-kultura Ewropea. Is-Sur Borch żied jgħid li l-proġett tal-mina bejn Għawdex u Malta żgur se jkun tajnuna għal Għawdex bħala l-Kapitali Ewropea tal-Kultura. Ikollha l-istess ħaġa f'Għawdex sa dak iż-żmien nittamaw li ikollha t-tamira x'aħna qed nitkellmu sa ġifieri xi 13-14 sena oħra qed tgħid inti u x'hekk. Ġifieri u dak kun diġà xi ħaġa li tiffaċilita l-aċċess ta' ħafna nies mill-Ewropa ġewwa Għawdex. Il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Għawċija għat-Turiżmu, is-Sur Joe Muscat, tenna ma' One News li b'avveniment bħal dan Għawdex żgur se jara żieda sostanzjali fit-turiżmu. Huwa wkoll ta' sodisfazzjoni bħala Għawċin u b'mod speċjali fejn jidħol is-settur turistiku li Għawdex żgur l-oħra se jkun armat snienu b'mod kulturali biex ovvjament jkun espożizzjoni ta' dak kollu li kulturalment fisser Għawdex kemm għall-Għawċin stess kif ukoll għall-eluf ta' u miljuni ta' viżitaturi li Għawdex qed jattira bħalissa u ovvjament nistax il-sen oħra il-bambin biss jaf kemm se jilqa' nies fostna għal din l-opportunità unika. Il-Prim Ministru saħaq li b'dan il-proġett jista' jkun hemm proġetti interessanti u għalhekk il-ħtieġa ta' pjan minn sena għal oħra biex Għawdex ma jkunx biss dar għall-mistrieħ iżda wkoll kalamita kulturali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.